it-temp fil-jiem li ġejjin se jkun wieħed tipiku għal-bidu tas-sena fejn l-inqas temperatura mistennija tkun ta' 11 grad. Skont it-tbassir li għandna sa issa, it-temp it-tnejn mistenni jkun ftit imsaħħab bit-temperatura mistennija tinħass 17 grad Celsius. Temp ideali għal dawk li forsi jonqoshom jixtru xi affarijiet għal xi festin jew ikla li qed jippjanaw għall-aħħar jew il-bidu tas-sena. It-30 ta' Diċembru t-temp mistenni jkun bil-ħalbit tax-xita u bit-temperatura tonqos grad, tant li se tinħass fil-livell ta' 16 grad Celsius. Ir-riħ nhar it-tlieta se jitqawwa xi ftit u f'xi waqt se jkun forsa 3 għal 4. It-temp lejn il-ewwel tas-sena mistenni jkun ftit imsaħħab u briħ forza 4 għal 5 mill-majjistral kmieni fil-qogħdu li eventwalment jonqos għal forza 2. L-inqas temperatura mistennija timmarka 11 grad Celsius. Temperatura ideali għall-aħħar jum tas-sena. Fuq kollox aħbar tajba dawk li jixtiequ jqattaw l-aħħar sigħat tas-sena 2025 igawdu diversi attivitajiet li se jkunu qed jiġu organizzati madwar Malta u għawdex fuq barra. Fost dawn hemm is-serata fi Pjazza San George fil-Belt li tinkludi spettaklu minn John Newman bi preżentazzjoni ta' Ron Briffa, Jamie Cardona u Terin Mamo Ċefaj. Serata oħra se tkun organizzata fil-Kottonera bl-spettaklu ta' Ira Losco, Matthew James u Kantera, kif ukoll spettaklu fir-Reba' Għawdex minn Ryan Spiteri u The Capitals Band. Intant għall-ewwel tas-sena temp mistenni jkun il-bixxa l-kbira msaħħab bl-ogħla temperatura tkun ta' 17 grad Celsius u l-inqas ta' 12 grad Celsius. Temp mill-aqwa kemm għal min irid iqatta l-ewwel jum tas-sena mal-familja fid-dar kif ukoll f'xi ristorant fuq barra.